Dan il-programm se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Nilqakom għall-edizzjoni oħra tal-programm Id-Bassir. Illum ħanati ħarsa lejn żewġ logħbiet kampjonat Premier Ingliż li ħajkonna fit tmiem il-ġimgħa, kampjonat li bħal dejjem qed jirriżulta fuq mill-aktar interessanti. U ż-żewġ logħbiet li ħanati ħarsa lejhom huma Chelsea Everton u Crystal Palace Manchester City, dejjem bl-għajnuna ta' Ejja Bet. Chelsea Everton, żewġ timijiet li jinsabu mifruda punt wieħed, żewġ timijiet li jinsabu fin-nata fuq tal-klassifika. Everton li wara staġuni kemm xejn diffiċli dan l-istaġun qed ikollhom bidu ta' staġun ferm pożittiv, jinsabu fil-5 post tal-klassifika, fil-waqt li Chelsea bħal dejjem ikunu mat-timijiet ta' qudiem, però forsi qed jonqoshom dik ix-xi ħaġa biex ikunu jistgħu ikunu sfidanti deni għar-rebħ tal-kampjonat. Chelsea Everton nemmen li tkun logħba bilanċjata, logħba interessanti, żewġ timijiet immexxija minn żewġ managers, wieħed ta' prospettiva, nistgħu nsejħulu hekk, u ieħor ta' esperjenza. Però naħseb li għandha tkun logħba bilanċjata, però fl-opinjoni tiegħi Chelsea peress li ħajkunu jilagħbu fi Stamford Bridge jibdew kemm xejn aktar favoriti li jiksbu it-3 punti minn din il-logħba u bekk iżommu l-pass ma' Arsenal u Manchester City li jinsabu fl-ewwel żewġ pożizzjonijiet. Il-logħba l-oħra Crystal Palace kontra Manchester City, żewġ timijiet Manchester City li ovvjament kien wieħed mistenni minnhom li jkunu fost is-sfidanti ewlenin għar-rebħ tal-kampjonat, fil-waqt li Crystal Palace komplew ma fejn ħallew fl-istaġun li għadda meta rebħu l-FA Cup u f'dan il-bidu ta' staġun rebħu il-Community Shield u jinsabu fl-ewwel pożizzjonijiet tal-klassifika dejjem minkejja li neħħew wieħed mill-aqwa players li kellhom Eze li ngħaqad ma' Arsenal fis-suq tat trasferimenti. Nemmen li din ukoll għandha tkun logħba interessanti, logħba diffiċli għal Manchester City wara ż-żelqa li kellhom Arsenal fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Ovvjament Manchester City irnexxielhom inaqsu id-distakk u jittamaw li l-Gunners jerġgħu ifallu u biex huma jkunu jistgħu jitilgħu fil-quċċat tal-klassifika, però fit-tmiem il-ġimgħa għandhom konfront mill-aktar diffiċli kontra l-Palace u nemmen li għal din il-logħba riżultat ta' draw huwa dak l-aktar li jista' jkun reali. Dak kien id-bassir tiegħi għal din il-ġimgħa, nħalli fidejn il-kollegi tiegħi biex jagħtu id-bassir tagħhom fuq il-kampjonati l-oħra u nawguralkom il-kumplament tal-ġimgħa tajba. Ejabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Ejabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Il-ħbib tal-Kamra Sportiva, illum il-ġurnata tal-ħamis biex takkarkom ekku fil-programm Bassir. Dan kal-parnis li jselmilkom u nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. Nixtieq infakkarkom li dal-programm Id-Bassir jiġi midjub lilkom grazzi għal Betting Company Ejja Bet. U kif dejjem ngħidilkom huwa importanti jekk sa tilagħbu b'mod moderat għax ħafna lobżejjed jaf iwassal għal falliment tiegħek. Biss, ejjew niġu għad-dunkwe mela għal din il-ġimgħa ħajmis nitkellem fuq il-Premier League Malti u bħala partiti jiena għażilt il-partita bejn Belt u Stiema u d-derbi tas-South bejn Tarġi Rainbows u Hibernians. Kif tafu, il-Valletta għadhom kif rebħu il-Jubilee Cup propju nhar it-tnejn li għadda kontra it-tim ta' Stiema Wanderers fejn naraw li l-Beltin ħarġu rebbieħa 3-1 u bekk it-tazza tal-Ġubilew spiċċat
fil-kapitali. Biss se jkollha influenza dik ir-rebħa fuq il-partita li ħanaraw fil-weekend li ġej, kellek tgħidli x'taħseb Karl, ngħidlek iva. Mela din ir-rebħa issa li l-Belt kisbu ħad ikkonsolidalhom speċjalment il-psike tagħhom. Mela ejjew naraw dat-tim li għadu ġej mill-first qiegħed fuq quddiem bi prepotenza wkoll, ġifieri u l-timijiet tal-futbol nafu li llum il-psike apparti l-fiżiċità hija importanti biex tim jerbaħ. Mela kellek tgħidli Karl x'taħseb fuq il-partita li ġejja fil-weekend li ġej bejn Sliema u Valletta minn tal-lik, nemmen li il-Belt għandhom joħorġu rebbieħa f'din il-partita minħabba diversi fatturi, għax nemmen ukoll li first of all issa li rajna ċerti affarijiet u ċerti lobiet, nemmen li l-Belt huma għandhom dik leġ fuq Sliema. Plus hekk għandhom ukoll bħalma jgħidu ir-riħ fil-pruwa, ġifieri meta inti l-affarijiet jibdew ġejjin tajbin, jibdew iduru, inti bla ma trid ħadd tagħmel iktar kuraġġ u r-riżultati iktar jiġu. Mela, kelli ngħid nagħti rebħa lil Valletta fuq Sliema. It-tieni partita li kif tafu jiena tifhem raħa ġdid, biss meta nħobb nitkellem fuq il-futbol nħobb inkun ġust, hija partita li tqajjem ċerta nostalġija għal dawk li għandhom l-età tiegħi. Il-partita tarxi Rainbows Hibernians hija derbi li prattikament għandek it-tieni żona tal-kampjonat, ġifieri fejn dawk li jiddeterminaw minn ħeqa u għandek iżhom il-leaders tal-klassifika taż-żona tal-relokazzjoni li għandek Hibernians kontra tarxi Rainbows. Għalkemm nemmen li Hibernians huma aħjar minn tarxi Rainbows, id-derbi dejjem jibqa' derbi. U nemmen li għalkemm il-ħibs ukoll anke għal-punti li juru fil-klassifika li għandhom tim aħjar, nemmen li ħadd tkun logħba missilta, biss nemmen ukoll li finalment it-tim tal-ħibs joħroġ rebbieħ. Għalkemm id-derbi kif kulħadd ħafna nies jafu ġeneralment ikun xi ħaġa ta' draw, xi ħaġa li ikun hemm dik iċ-ċerta biża', nemmen imma li bi ftit sforz il-Hibernians għandhom joħorġu rebbieħa minn dan il-konfront. Rikapitolazzjoni għal programm bassir tal-lum, Karl Parnis, nerġa' nirringrazzja lill-Lejjabet u nfakkarkom li l-previżjonijiet tiegħi huma rebħa ta' Valletta fuq Sliema u rebħa oħra ta' Hibernians fuq tarxi Rainbows. Minn hawn insellmilkom u nawguralkom il-kumplament tas-sera tat-tajba. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Il-ġimgħa li mis-serja żewġ konfronti mill-iktar interessanti fis-serja Taljana, hekk kif il-ħadd filgħaxija se jkun logħba bejn Bologna u Juventus u mbagħad it-tnejn Roma jilqgħu f'darhom lil Como. Dawn huma żewġ logħbiet illi qegħdin fil-periferija taż-żona Champions League, hekk kif il-ħadd filgħaxija Bologna jilagħbu kontra Juventus. Bologna li attwalment jinsabu l-ħames b'25 punt kontra Juventus li jinsabu s-seba' b'23 punt. Ta' min isemmi illi Bologna fl-aħħar logħba ġew 1-1 ant Lazio fil-waqt li Napoli elbu l-Juventus 2-1 nhar il-ħadd li għadda. Il-professjoni tiegħi naħseb se tkun logħba interessanti, ma rridux ninsew ukoll li ż-żewġ timijiet se jkollhom l-impenji fit-Tazzi Ewropej f'nofs il-ġimgħa, biss nemmen illi din kapaċi tkun sfida li ħatara il-kreattività ta' Riccardo Orsolini min-naħa u ta' Kenan Yildiz min-naħa l-oħra jagħmlu d-differenza. Previżjoni tiegħi draw. Min-naħa l-oħra tnejn mbagħad Roma jilagħbu kontra Como, logħba fejn għandna żewġ coaches illi għandhom il-vot tal-futbol spettakolari, Giampiero Gasperini minnaħa u Cesc Fabregas minnaħa l-oħra. Ma rridux ninsew ukoll li Roma tilfu kontra Cagliari u Inter elbu lil Como fil-programm ta' tmiem il-ġimgħa li għadda għal daqstant iż-żewġ timijiet qegħdin ifittxu rebħa. Ta' min isemmi wkoll illi Roma se jibdew il-weekend fir-raba' post b'27 punt 3 inqas minn Como illi jinsabu s-sitta b'24 għal daqstant ukoll. Dan se jkun test ieħor importanti għall-ambizzjonijiet ta' Como u l-ħolma Ewropea illi qed iħadnu.
Il-previżjoni tiegħi hija iktar milli ħanejt 1x2 għal din il-logħba ser ngħid over 2.5. Voldi jekk intom interessati illi tilabu xi karta ma l-sponsor tagħna ejja bet, akukom dejjem b'mod responsabbli jiena immur għal over 2.5 għalkemm fil-grafika li ħanrukom fit-tmim dan il-filmat ser nrukom il-1x2 taż-żewġ logħbiet li qed insemmu Volder Bologna Juve u Roma Como. Nirringrazzjawkom tal-li l-lejla segwejtu l-programm id-bassir, nfakkarkom ukoll li dan il-programm jinsab disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, daqsan tinsawx titlu hemm u tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenuti illi qegħdin noħorġu bħala kamra sportiva. Mill-bqija narawkom nhar it-tnejn għall-programm Botta u Risposta. U doħsieb! Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli.